Nselmilkom, eżis, nsejħu Trinità Qaddisa l-ewwel net fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Imlum hekk nixtieq tafu intom qed nitfa' l-programmi, programm wara ieħor kif kontattilkom li kienu saru fuq Radio Marija mit-2006 sa 2024. Imma llum se nipprova l-ewwel programm li tfajt li kien jismu Alla huwa mħabba. Però jiena niskuża ruħi forsi għamilt naqra żball. Mela l-programmi skeda kien ikun hemm jew 13 il-programm jew 14 il-programm. Issa jiena dan Alla huwa mħabba kont għamiltu pictures l-14 kollha bħal xulxin. Ġesu qed jannaq il-xi ħadd fil-fatt issa nitfalkom l-ewwel wieħed minnhom. L-ewwel wieħed minnhom kien hemm kważi 300 li rawh, imma l-oħrajn jew 8 jew 11 u dak li jkun anke s-sisters tawni parir li anke jien kieku nagħmel hekk ngħid ġa smajtu, da ġarajtu u ma nafas. Imma le ħanaqra dan Alla huwa mħabba se nerġa' nitfgħu se jlaqqana ma' diversi personaġġi bibliċi li se jgħinuk lilek tiskopri li meta inti tagħmel pass lejn Alla, meta inti tagħmel pass, meta jien nagħmel pass lejn Alla, Alla fl-imħabba tiegħu iqum minn fuq it-tron tiegħu u jagħmel 100 pass, inti tagħmel wieħed u l-Alla tagħmel jagħmel 100 pass. Iħobbna wisq il-mulej. Il-programm u stedina għalik biex b'konvizzjoni u determinazzjoni tipprova tagħmel dan il-pass. Hekk kif inti bil-problemi, bid-diffikultajiet u anke jidnubiet. Nixtieq li mhux biss inti tagħmel like, ma nixtieqx tagħmel like għax likes hemm. Għalija l-importanti hu li permezz tal-programm li tisma' tiltaqa' mal-mulej. Jekk toltok xi kelma jew xi vers, iktbu fil-komment nixtieqkom tagħmluha din. Pereżempju sa tisma' fuq Ġożwe jew fuq Giuseppi mibjuħ minutu, mhux se nibqa' jiena dawn kienu programmi li matulek jażmin kodanni fil-bidu li dħalt reliġjuża kienu jkollna saċerdoti qaddisin lum qegħdin quddiem il-mulej imma kienu jkellmuna fil-profond fuq Alla. U min għamlilna kien dan l-eżerċizzi, għax eżerċizzi kienu spiritwali, tkun għadek żgħira tikteb dak kollu li jgħidlek. Kien tant laqtu l-ħajja tiegħi li xtaqt qabel narmihom inxandarhom. Tifhmuni? Allura inti pereżempju ejja ngħidu jiena qed nitkellem fuq Ġożwe u inti tagħmilx pereżempju tgħid tara smajt l-ewwel wieħed kemm ġobni ara llum ħanisma' number 4. Le tagħmilx hekk, imxi wara xulxin għax hemm stil tal-ħajja ta' Ġożwe ma mhux se nieqfu hemm. Le, x'sa jgħid Alla lilek kif aġixxa veru Ġożwe, imma issa kif qed taġixxi inti. Allura jisimgħuhom wara xulxin. Jekk taqbad skeda u hemm 14, ismagħhom mill-1 sat-13 jew mill-1 sal-14 u tikkomparir meta titlu fuq il-YouTube intom għafsu playlist mhux kulħadd mitħla tal-computer mhux kulħadd jagħmilha. Kif tafas playlist inti tara t-titles. Alla huwa mħabba, sejjer inħejjilkom post, dak huma t-titlu ta' programm. Ma kif tiftħu dak għandek l-14 wara xulxin biex toqgħod tfittex, tifhmuni? Tipprova tagħmel l-affarijiet ftit easy. Jiena nsertajt kont
mitħla u għamilt snin għallam il-kompjuter, għarru forse ma nsibbix faċli, mux kulħadd isiba daqshekk faċli. Jiġifieri importanti li li inti issib kelma, xi sentenza u evangelizza. Inti trid tevangelizza dak li jolqtok. U iktiba fil-comments għaliex le. Taf kemm laqtitni din is-sentenza. Kemm iħobbni l-mulej, ara x'qalli. Jaħfilli dnubieti jitfaħħom li fqih il-baħar. U inti meta jiftħu l-comments u xi ħadd jaqra, int mingħajr ma taf qed tevangelizza. Allura jiena sa nagħmel hekk, sa nibatilkom nerġa' mill-bidu Alla huwa mħabba, pictures differenti u nawguralkom mhux vera li intom tieħdu gost bihom u xxerdu dak li Alla inebbaħkom. Ħa nżommkom xi żjed. Insellmilkom il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħhom. Meta qed tisimgħuhom, għajt pereżempju Marija nofsija, le bżax, għajt smaj 10 minutes, l-għada, ressa l-slider u għajt ma nagħllum ħanisma. Daqshekk għandi ċans, minn 10 sa 15. U jkunu qegħdin jidħlu fil-kompjuter ta' moħħna dan it-talim. U meta inti tiġi f'mumenti, il-mulej jifakkarhomlok u jgħinek timxi din il-ħajja dak li jkun qed jgħalmek. Alla jħobbok. Alla. Rebbieħ. Ħaj. Ma jidirx imma mqiegħed f'elmu. Nsellim il-paċi tal-mulej tkun dejjem miegħek.